Studenti li darba kienu jaspiraw li jkunu huma fuq in-naħa l-oħra tal-klassi illum qed jaqtaw qalbhom il-professjoni tal-għallima tal-primarja. Tant li l-kors fih dan il-Fakultà tal-Edukazzjoni kien wieħed fost bosta bi ftit applikanti bl-Università ta' Malta ġeddet is-sejħa tagħha biex tkattar l-interess f'din il-vokazzjoni. One.com.mt indaga biex jara x'inhu jwassal għal din ir-realtà. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union tal-Għallima Franklin Barbara minnu fih fakkar kif l-MUT ilha ssostni li l-kors tal-edukazzjoni primarja mhux jattira biżżejjed studenti. Fatt li taħt l-amministrazzjoni preżenti ma waqax fuq widnejn torox bil-Ministeru tal-Edukazzjoni jilqa' suġġerimenti tal-Union biex titwaqaf task force bilan li tidentifika s-sorsi ta' din il-problema waqt li tfassal proposti biex jindirizzawha. Ir-riżulta li huma bosta l-fatturi li jaqtaw qalb l-istudenti, iżda jispikka l-aġir tal-istudenti u l-ġenituri tagħhom sfidi ġodda fil-klassi, in-nuqqas ta' benefiċċji għall-professjoni u l-kundizzjonijiet aktar diffiċli. Lilin minn dawn l-elementi li akkumulaw tul is-snin, fattur ieħor li qed igerrex għalliema tal-primarja prospettivi huwa tibdil fl-istruttura tal-kors universitarju. Studenti li tkellmu ma' one.com.mt fissru kif bis-sistema attwali huma mitluba jsegwu 3 snin kors biex jiksbu baċellerat fl-edukazzjoni. Madankollu dan ma jwassalhomx għall-klassi e kif biex jibdew jgħalmu jridu jagħmlu sentejn oħra f'livell ta' masters. Bekk effettivament il-kors tal-edukazzjoni primarja jitwal għal 5 snin. Il-mistoqsija fost l-istudenti hija kemm jaqblilhom jidħlu għal 5 snin kors ta' għalliem meta wieħed iqis l-isfidi u l-paga ta' din il-professjoni. Fil-fatt fl-istess numru ta' snin wieħed jista' jiggradwa bħala tabib jew avukat, il-koll karrieri meqjusa li jrendu dħul finanzjarju ferm akbar minn dak tal-għallima tal-primarja. Għalkemm wieħed irid jikkunsidra wkoll il-kriterji differenti biex student jikkwalifika għal dawn il-korsijiet. B'reazzjoni s-Segretarju Ġenerali tal-MUT Franklin Barbara sostna li l-Union tibqa' ottimista li din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata b'mod holistiku fl-aqwa interess tas-soċjetà Maltija.